L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti ġej ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti kmandajtna nrażnu l-ġisem biex infejqu r-ruħ, għatina l-qawwa li nitbedu minn kull dnub biex minn qalbna jseħħilna nħassu il-kmandamenti li fit-tieba tiegħek oġbok tatina. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Nitolbok, Sidi, Alla l-kbir u tal-biża' li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna id-deni, omna kontra tiegħek, dbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti li fismek kellmu l-islaten u lill-kapijiet tagħna, lill-missirijietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja, Osit, hija min-naħa tiegħek. Iżda min-naħa tagħna, kif aħna llum, aħna għandna l-mistħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael. Sew dawk li huma hawn magħna u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti tturufnajthom minħabba l-qerq tagħhom kontrik. Għajb għal-wiċċina mulej, għal-wiċċ is-slaten u l-kapijiet tagħna, għal-wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna l-ħniena u l-maħfra, għax aħna qomna kontrih u ma tajniex widen għal-mulej Alla tagħna meta sejħilna biex nimxu skont il-liġijiet li hu qegħdilna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana biħnientek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. Ejna, o Alla, Salvatur tagħna, f'ġiħisseb tal-isem tiegħek, eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba fl-isem tiegħek. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. Ħajasal quddiemek il-fiq li mjassrin, fil-kobor ta' qawwietek salva l dawk li huma l-mewt. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. U aħna, il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek, niżik ħajr għal dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Flimkien, mulej
timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Il-klim tiegħek Mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa mburġati qegħdulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-Mulej. Ilek Kristu. O Alla, int tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna lina. Din it-talba hija talba antika sa mis-seklu 8 u hija talba li ngħiduha propju fil-liturġija. Hija talba li tesprimi mod sabiħ ħafna kif il-maħfra ta' Alla l-ħniena li hu juri magħna hija mhux turija tad-djufija tiegħu imma anzi tas-seta tiegħu bla tarf. U għalhekk nifhmu il-kliem ta' Ġesu li jgħid fl-Evanġelju llum meta jgħid ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Irid minna Ġesu li aħna nkunu nixbħu l-missier fil-ħniena li nuru ma' xulxin. U il-Mulej jagħtina ħafna prova ta' ħniena tiegħu fl-Iskrittura hemm ħafna episodji li juru l-ħniena ta' Alla. Ma l-aqwa naturalment huwa meta bagħat lill-Ibnu Ġesu is-Salvatur tagħna biex lilna isalvana. U Ġesu stess fl-Evanġelju diversi drabi jagħtina din l-istampa tal-missier illi illi lest li jilqa lil-midinbin u jurihom l-imħabba ħniena tiegħu. Hawnhekk Ġesu fl-Evanġelju tal-lum juża 5 kelmiet. Jgħid ħennu, tiġġudikawx, tikkundannawx, aħfru u għatu. Ridna inħennu għal xulxin u ridna wkoll Ġesu ma niġġudikawx u ma nikkundannawx. Xi fisser dan? Irrid li l-ġudizzju tal-persuna tal-qalb tagħha kif hi quddiem Alla inħalluh f'idejn Alla. U raġuni hi li hu biss Alla biss jista' jara fil-profondità tal-qalb u jaraf il-moħħ u Alla li jaf l-istorja tal-persuna u Alla li jafna b'mod sħiħ. Aħna kultant nafu biċċa, nafu dak li naraw minn barra. Imma hu jrid għalhekk il-Mulej li aħna nħallu l-ġudizzju fidejh. U f'dan għamlilna l-aqwa pjaċir, għax ma nistgħux naslu għal ġudizzju verament tajjeb bħalma jista' jasalu. Iridna il-Mulej ukoll
li aħna naħfru jedinna aħfru u għatu. Xiġifieri li aħna naħfru u nagħtu? Propju Ġesu jurina bil-ħajja tiegħu u bit-tagħlim tiegħu kemm importanti li aħna l-qalb tagħna ma tkunx qalb magħluqa, aħna magħluqin fina nfusna, imma miftuħa l-oħrajn b'mod li lesti li aħna anki naħfru bħalma jagħmel il-mulejmana, naħfru l-minu ħati għalina u anki nagħtu mhux niġbdu lejna. U f'dan propju inkunu nixbħu l-mulej u rridu niftakru li meta aħna naħfru, meta aħna nagħtu, dawn huma sinjali mhux ta' djufija, imma anzi tal-qawwa li jagħtina Alla biex inkunu nixbħuh. Issa aħna jista' jiġrilna li nagħmlu din il-mistoqsija kultant issir meta Ġesu jgħid tiġġudikawx u tikkundannawx. Qed jgħid li aħna naraw dak li hu ħażin, nagħlqu għajnejna u ngħidu ma niġġudikawx, kulħadd jagħmelu. Mhux qed jgħid hekk Ġesu. U ma jridx li aħna dak li hu ħażin inħallu għaddej. Ma jridx li aħna nagħlqu għajnejna għal dak li hu ħażin. Jekk jiena pereżempju inkun naf b'xi abbuż li qed isir, ma nistax nibqa' għaddej jew nagħlaq għajnejja jew ngħid mhux f'idejja ma niġġudikax. Irrid nieħu passi. Jekk jiena nara s-serq, il-frodi, id-berbiq tal-flus, kull tip ukoll ta' abbuż u ħażen, irrid nieħu passi għax inkella jien ukoll inkun kompliċi ma' dan li hu ħażin. Ma nistax ngħid ma niġġudikax. U għalhekk għandna bżonn l-għerf ta' Alla biex narfu d-distinzjoni. Ma niġġudikawx il-qalb tal-persuna kif hi quddiem Alla. Ma rridu nieħdu il-passi biex ikun hemm ġustizzja li hija fil-bażi tal-ordni soċjali u r-rispett tal-drittijiet tal-bniedem. Rridu nieħdu dawn il-passi. U għalhekk dejjem nagħmlu d-distinzjoni aħna bejn il-persuna kif inhi quddiem Alla, dak jara Alla, imma dak li hemm bżonn li aħna naħdmu għalihaw biex ikun hemm tassew il-ġustizzja, l-onestà, ir-rispett lejn id-drittijiet tal-bniedem. Jew nitolbu l-mulej illum, ispirati minn din il-kelma tiegħu, nitolbuh biex aħna jkollna dawn is-sentimenti sbieħ fil-qalb tagħna u li aħna anki l-emil ikun juri tassew li aħna irridu nixbħuh. U għalhekk illum nitolbuh f'din il-quddiesa mulej għatina qalb tiġbaħ lil tiegħek. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli aħna jkollna tassew qalb tixbaħ lil tiegħek billi aħna nħennu ma niġġudikawx, ma nikkundannawx, naħfru u nkunu lesti wkoll nagħtu minn qalbna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għati mulejna nagħtijek il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija fil-mart tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nixtieq nitlob ukoll għal saċerdoti
li huma morda jew li qegħdin waħedhom id-djar jew li b'xi mod għaddejjin minn żminijiet diffiċli biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fl-Ukrajna, fil-Palestina, f'tant postijiet fid-dinja fejn hemm il-vjolenza u l-ġlied. Nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li għaddejjin mid-batija minħabba diżastri li kien hemm bħal terremot fit-Turkija u fis-Sirja. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin joffru l-għajnuna tagħhom. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nagħmlu ħilitna ħalli ngħinu fil-mumenti diffiċli ta' nies oħra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex dejjem aħna nħarsu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalbu lejn nidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal-ħtieġ tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' talb tagħna u ħlisna mill-ġibdiet ta' dil-art, int li ssejħilna biex naqduk f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżam fina drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna, bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafin u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek u l-kelma li bija l-bnedmin salvaw li inti tagħti lil-midinbin it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll meta aħna tbedna minnek int reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu xulxin.
Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafidejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll f'dak il-lejl ħal kalċi waqt li xandar ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulija Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabbtek għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stestajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek. U b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku u mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli, mal-isfijiet kollha mal-poplu tiegħek kollu, għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' dawajn tas-sliem. Kif ġbartna u madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija Ummalla, ma' San Ġusepp u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja tas-siliem bi Kristu Sidna. Amen. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltanatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la taħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-la danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla għamel li din it-qarbina tnaddafna minn ħtijietna u tejna inġarbu lena tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-rożarju għas-saċerdoti li għaddejjin mid-tbatija jew minħabba l-mart jew minħabba raġunijiet oħra. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna
Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jismak tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern, kuġġena l-rebbieħ kollha u id-dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna fid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kif birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kif birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina l-inti omna li kisma tartana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerer ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-ar. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost il-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerer ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawwiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirkanti fost in-nisan berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għallik jisma tal-tana dak it-twilet għalina rritikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnata l-infern. Hu ġenerer kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħamlis misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-nubietna la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna
ħarisna minna tal-infern, kull ġenera l-rwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina qopija ħelwa Verġna Marija. Skont il-fjama tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġer. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulejadna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażin u Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa f'ossiltajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lilna wkoll
u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus saħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.